L-għodwa tajba, illum is-Sibt l-ewwel ta' Awwissu, it-tifkira ta' San Alfons Marija de Liguori, isqof u duttur tal-Knisja. Nilqakom għall-Qudiesa u Rużarju immexxija minn Dun Brandingatt. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif Ġwanni l-Battista ħallas bħajtu kawża tas-supervja ta' Erodi. Nitolbu lil Mulej biex jieqaf ma' dawk kollha li qed ibatu minn inġustizzja minħabba s-supervja u l-gburija ta' ħaddieħor. Nitolbu biex il-mexxejja tad-dinja ikunu mdawlin bil-valuri tal-ġustizzja u l-verità. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U kif smajna fl-introduzzjoni llum hija t-tifkira ta' San Alfons Marija de Liguori, saċerdot qaddis li għex 300 sen ilu, ħadem bejn wieħed u ieħor 300 sen ilu f'Napli u l-erja ta' madwar Napli, xi ħaġa li tolqotni ħafna fil-ħajja u fil-karattru ta' dan il-bniedem li dejjem kien ifittex l-esperjenza tal-batut, dejjem kien ifittex li jwassal il-ħliena u l-imħabba talla. Kien qiegħed jaħdem fil-belt ta' Napli li dak iż-żmien kienet pjuttost serena, komda, sinjura, u allura dejjem kien ifittex iktar il-foqra, u allura ħareġ fil-kampanja jfittex nies iktar foqra li jista' jwassilhom il-kelma talla, nies iktar dak li l-Papa Franġis kullum il-ġurnata jsejħilhom fil-periferija, fit-tarf tas-soċjetà. Imma wkoll kien bniedem ta' erf kbir, il-pastorali, l-imħabba pastorali u l-erf fit-tagħlim ma jmorrux kontra ta' xulxejn it-tnejn huma s-servizz tas-salvazzjoni tal-erwieħ. U allura San Alfons Marija de Liguori huwa wieħed mill-imgħalmin kbar tat-tagħlim morali tal-Knisja. Nitolbu ħut li anke fi żmienna 300 sena warajh, imma aħna wkoll dejjem ikollna dawn iż-żewġ prinċipji li lill-Alla infaħruh u naqduh kemm bil-qdusija tagħna personali li nippruvaw indawru l-mixja tagħna dejjem iktar skont ir-rieda tiegħu, imma wkoll fl-imħabba lejn dawk li huma l-iktar batuti u dgħajfa. Ta' meta ma m'għandniex hekk nitolbu maħfra lil Mulej fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dimirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U għall-enti dejjem ixxettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda ta' virtu. Għatina li fil-ħidma għall-erwieħ ikonna il-ħerqa tal-isqof San Alfons Marija de Liguori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien, il-qassisin u l-profeti kellmu lil kapijiet u lill-poplu kollu qalulhom: dan ir-raġel ħaqqu l-mewt għax ħabbar kontra din il-belt kif smajtuh b'widnejkom intom stess. Iżda Ġeremija qal lill-qassisin u lill-poplu kollu: il-Mulej batni nħabbar kontra dan it-tempju u l-belt ħawejjeġ kollha li smajtu. Issa mela sewwa l-inġiba tagħkom u għemilkom u għatu widen għas-sejħa tal-Mulej Alla tagħkom u l-Mulej jindem mid-denni li qal kontra tagħkom. Ngħid għalija arawni, issa ninsab f'idejkom, għamlu bija dak li jidrilkom tajjeb u sewwa. Imma kunu għafu li jekk intom toqtluni tiċċabsu b'demm bl-ħtija, intom u din il-belt u min jammar fiha. Għaxu tassew il-Mulej li batni għandkom biex insemmalkom f'idnejkom dawn il-ħwejjeġ kollha. Imbagħad il-kapijiet u l-poplu kollha qalu lill-qassisin u l-profeti: dan ir-raġel ma ħaqqu xejn il-mewt għax hu kellimna f'isem il-Mulej Alla tagħna.
Iżda id Ahikam bin Safan kien ma' Ġeremija biex ma jitilquhx f'idejn il-poplu u joqtluh. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, o Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. O Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Aqlani mill-ħama u ma nibqax nieżel, ħarisni minn min jobodni u eħlisni mill-ilma font. Tħallinix iġorni l-ilma jew jiblani id-dabien u jaqlani fuq l-bir. Flimkien, o Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Imma jien imsejken u batut, terfani o Alla s-salvazzjoni tiegħek, infaħħar l-isem ta' Alla bilana, inkabru blana ta' ratt il-ħajr, flimkien, o Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Ekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla għax jisimaw il-fqajrin il-mulej u ma jistmelx l-imjassrin tijaw flimkien, o Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Erodi it-tetrarka sema bil-fama ta' Ġesu u lill-qaddejja tiegħu qalilhom dan Ġwanni l-Battista, iva hu qam mill-imwiet. U minħabba fek il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih. Għax Erodi kien arresta lil Ġwanni u qaflu il-ħabs u ħalliehem minħabba Erodja mart ħuħ Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu int lil dik ma tistax iżomma. Ried kieku joqtlu imma kien jibża min-nies għax kienu iżommuh bi profeta. Mela wasal il-jum li fih Erodi għalaq sninu u bint Erodja ħarġet fin-nofs tisfen u oġbot lil Erodi. Għalhekk weda taħt ġurament li jagħtiha kull ma titolbu. U hi mowwija minn omma qaltlu agħtini issa stess ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Is-sultant nikket iżda minħabba l-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala. U bat jaqta ras Ġwanni fil-ħabs u ġiebu rasu fuq platt u tawa l-tfajla u din ħaditha lill-omma. Imbagħad it-tixjibli tiegħu ġew, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. U tifdin il-ġrajja traġika imma fl-istess ħin erojka tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista li aħna ikonna momenti oħrajn fejn aħna nirriflettu dwarha matul is-sena liturġika. Fil-fatt Ġwanni huwa wieħed minn dawk il-qaddisin li niċċelebraw kemm il-twelid tiegħu imma wkoll il-mewt tiegħu għax f'dawn il-passi tiegħu tal-ħajja tiegħu f'dawn il-ġrajiet tiegħu hu dak li jissejħ il-prekursur, dak li jiġri qabel Ġesu, li jimxi qabel Ġesu. U allura kemm fil-ħajja tiegħu fit-twelid tiegħu naraw dak li mbagħad kellu jiġri iktar b'mod mirakolusu qawwi fil-ħajja ta' Ġesu, imma anke fil-mewt tiegħu naraw ġbija minn qabel ta' dak li kellu Ġesu jagħmel bil-mewt u l-qawmin tiegħu wkoll. U naraw lil Ġwanni ħuti li minkejja il-persekuzzjoni li kien qed iġarrab, minkejja anke il-ħabs li hu kien qiegħed magħluq fih, proprju għax jipriedka l-verità, għax kien qiegħed jipriedka r-rieda ta' Alla, anke bla biża ta' xejn. Aħna ħuti għandna bżonn ħafna din il-virtù illum il-ġurnata. Ġwanni laqqas mis-sultan stess ma beża, għax is-sultan kien qiegħed jgħix skont kif kien jaqbel lilu, skont kif kien komdu lilu lil dawk ta' madwaru u ma kienx qiegħed jimxi skont il-liġi ta' Alla. Allura Ġwanni ma kellux biża li jikkonfrontah u jurih l-iżbal tiegħu. Aħna kultant laqqas da żmien lil minnu iżgħar minna ma nkunu kapaċi jew kuraġużi biżżejjed biex nagħtuhom kelma ta' korrezzjoni. Jien niftakar mument fejn katekista li kien jaħdem f'parroċċa li kont nafu u dan
ikkoreġa lil xi tfal u korreġihom bil-kelma tajba waqt il-lezzjonijiet tad-dottrina, ġew ġenituri u qalulu laqqas aħna stess ma nistgħu nikkorreġuhom lil uliedna aħseb wara kemm tista' tikkorreġihom int. U wasalna fi żmien fejn morna minn estrema għal ieħor. Issa dawn il-ġenituri probabbilment fehmu ħażin dak li jgħidulna llum il-ġurnata l-esperti ma tistax terfa' jdejk, ma tistax tajjar, ma tistax tkasbar il dak li jkun. Ċertament li dan il-katekista xejn ma kien għamel minn dawk l-affarijiet, ikkorreġihom bil-kelma tajba, imma għal aħħar xorta. Dawn nies li jiddependu minnu, nies iżgħar minnu, nies li ġew għandu għat-tagħlim. Aħseb wara allura ħuti kemm illum il-ġurnata id-dinja tippermettina li nikkorreġu anke lil minnu aqwa minna, lil minnu ikbar minna, lil minnu iktar b'saħħtu minna. Ġwanni din il-ħaġa kien kapaċi jagħmilha. U ħallas bħajtu. U ħallas bħajtu ħuti anke naraw biex ngħidu hekk minestra sħiħa ta' ħażen li tqum kontrih dan il-bniedem, taħlita sħiħa ta' ħażen. Għandek id-djufija il-viljakkerija ta' Erodi. Ħuti aħna fil-Vanġelu żommu f'moħħkom li ġu preżentati b'żewġ Erodi. Erodi l-kbir dak li kien is-sultan ta' Iżrael fi żmien Ġesu u dak kien bniedem ħanuża kelma naqra goffa imma aħdar ta' veru. Jiġifieri dak kien bniedem li tant kien paranojku, tant kien idur kontra kulħadd li qatel lil martu lil uliedu, imma kien bniedem il-ħin kollu beżan li xi ħadd ħajjeħodlu s-saltna. Erodi li naraw meta Ġesu kien kbir kien differenti, kien wieħed minn uliedu, kien beżżieħ, kien bniedem viljak u kien ukoll jaf jisu kellu dan il-konflitt ġewwa fih, jaf x'inhu tajjeb. Fil-fatt f'wieħed mill-Evanġelji l-oħra li jagħtina dan l-istess rakkont, jgħidilna lil Ġwanni kien jixtieq iwarbu, ma fl-istess ħin kien joqgħod jieħu gost jisimgħu. Fil-fond ta' qalbu, fil-kuxjenza tiegħu kien hemm vuċi qiegħda tgħajjat biex forsi dan il-bniedem jibdel ħajtu. Imma mbagħad f'mument bħal dan isib ruħu f'mument ta' djufija assoluta, mhux kapaċi jieqaf kontra dawk li lilu kienu anke qegħdin issa jdaħħluh f'din ix-xibka. Għandek imbagħad il-ħażen ukoll ta' Erodja martħuh Filippu li hu kien qiegħed jgħix magħha daqs li kieku martu tat-tifla tagħha, u allura hawnhekk imbagħad jidħol il-ħażen dak li bl-Ingliż ngħidulu evil, jiġifieri hawnhekk dawn kienu qed jaraw lil Ġwan il-Battista bħala xkiel għall kumdità tal-ħajja tagħhom u allura għamlu minn kollox biex jeqirduh. Mhux biżżejjed insiktuh ġo ħabs, imma rridu wkoll naqtawlu rasu u waraw ħuti anke l-ħażen nimmanifestawh. Allura dik ir-ras mhux biżżejjed naqtawha imma fil-platt. Fil-platt inti qiegħed turija ara r-rebħa finali tagħna. U dik hija xi ħaġa li tbeżżaq ħuti. Imma naraw li allura biex il-ħażen jirrenja ħuti mhux biss biżżejjed li jkun hemm nies ħżiena nies kattivi, imma anke lin-nies dgħajfa jagħlqu għajnejhom, iħallu lilhom infushom jinġarru mill-kurrenti tal-ħajja u jikkooperaw mal-ħażen bis-skiet tagħhom jew bil-biża' tagħhom. Il-kelma tal-ħut illum qiegħda tagħmlilna stedina biex inkunu qalbina u kuraġġużi bħalma kienu l-Ġwanni, bħalma kienu l-Martri, bħalma kienu l-Qaddisin li fiċ-ċirkustanzi reali tagħhom sew jekk kellhom isofru l-martirju, sew jekk le. San Alfons Marija de Liguori l-Qaddis tal-lum kien wieħed minn dawk li ma tax ħajtu bil-mewt bit-tixrid ta' demmu, imma ta' ħajtu billi nefaq saħħtu kontinwament, dejjem ifittex li jwassal il-kelma talla fiċ-ċirkustanzi kollha li l-mulej joffrilu. Aħna wkoll imsejħin biex biqlubija nkunu qrib tal-kelma talla, nippruvaw nagħmlu mill-aħjar biex ngħixuha aħna fil-ħajja tagħna u nippruvaw wkoll nkunu xhieda tagħha quddiem id-dinja. Id-dinja li sew jekk tkasbar u sew jekk tħajjar wieħed mill-innijiet li insibu fl-uffiċċju divin fil-Festi tal-Martri jgħidlek li d-dinja tista' jew tkasbar u taħqar u tbeżżana. Imma tista' wkoll tħajjarna biż-żgħil bil-kumdità. Sew jekk waħda sew jekk l-oħra, aħna msejħin biex il-qofol tal-ħajja tagħna jkun Alla, il-kelma tiegħu u dak li Alla jrid minna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu dejjem ikun infaħħar. U miġburin f'dan il-mument ta' talb inresqu ftit talbiet tagħna quddiem il-mulej il-missier ħanin tagħna nitolbuh biex jagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. L-ewwel talba nitolbuha għall-Knisja, mod speċjali dawk li fil-Knisja għandhom xi rwol ta' tagħlim, dawk li għandhom ir-rwol ta' rajja fil-Knisja, nitolbu biex dejjem il-kelma talla tkun quddiem għajnejhom. Il-kelma talla tkun qawwija fuq fomhom, imma dejjem tkun il-kelma talla sħiħa. U allura l-kelma talla li ssejjaħ għall-konverżjoni, imma wkoll il-kelma talla li bħalma jgħallimna San Alfons Marija de Liguori hija ħanina, hija ġentili, hija dejjem sejħa għal bniedem biex jirċievi l-imħabba infinita ta' Alla. Nitolbu, ismana, nitolbu mulej. Nitolbu għal dak kollha li huma slaten tad-dinja, slaten f'kull sens tal-kelma, dak kollha li għandhom xi forma ta' seta'. Nitolbu b'mod speċjali għal dawk li
mingħajr ma jafu imma qegħdin ixekklu l-kelma t'Alla, qegħdin ixekklu l-ħidma t'Alla fid-dinja. Nitolbu għal dawk li b'xi mod qegħdin huma ħatja ta' persekuzzjonijiet, ta' vjolenza kontra minoranzi reliġjużi, kontra ħutna l-insara f'diversi pajjiżi. Nitolbu wkoll għal dawn ħutna l-insara li qed isofru persekuzzjoni minn fil-ħabs, minn bil-mewt, minn billi ixekkluh milli avvanza fil-ħajja u fil-karriera, sempliċement għal fidi tagħhom. Nitolbu lil Mulej biex lil dawn kollha jagħtihom lil dawk li għandhom il-qawwa jagħtihom id-don tal-konverżjoni, jagħtihom id-don tal-Ispiritu Santu. Lil dawk li qegħdin ibatu jagħtihom id-don tal-qlubija u tal-fidi biex jibqgħu sodi quddiem is-salib fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Isma'na, nitolbu Mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin isofru, anke dawk li qegħdin iseguna fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni, dak li huma morda, dak li huma dgħajfa b'xi mod, dak li huma waħedhom u allura jħossu l-pis tas-solitudni. Dawk li għaddejjem id-diffikultajiet fil-ħajja taż-żwieġ, fil-ħajja tal-familja, fil-ħajja tax-xogħol, dawk li huma qiegħda, dawk li huma qegħdin ibatu kull xorta ta' diffikultajiet fil-ħajja. Nresquhom quddiem il-Mulej u nitolbuh il-qawwa tiegħu li tfejjaq li tidher fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minn dawn ħutna. Nitolbu. Isma'na, nitolbuk Mulej. Illum nixtieq nagħmlu talba speċjali għal katekisti għax San Alfons Marija de Liguori huwa wieħed mill-katekisti l-kbar tal-Knisja u allura dawk li b'xi mod is-sejħa tagħhom sew lill-kbar u sew liż-żgħar hija li jwasslulhom il-kelma t'Alla li jgħinuhom jifhmuha, li jgħinu li jifhmu l-imħabba t'Alla fil-ħajja tagħhom. Nitolbu għalihom biex verament il-Mulej jagħtihom id-don tal-kelma, id-don tal-imħabba, id-don tal-ħniena ħalli jwettqu sewwa din il-missjoni tagħhom. Nitolbu. Isma'na, nitolbuk Mulej. U nagħmlu waqfa żgħira biex lil Mulej inresqulu l-ħtiġijiet personali tagħna. Missir Qaddis, inti taf x'inhuma l-ħtiġijiet il-bżonnijiet tagħna, inti taf x'inhuma x-xewqat tajba tagħna, nitolbuk li tilqahom bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox jilqal Mulej minn idejkis, sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek Mulej kebbes qlubna bin-nar tal-Ispiritu Santu. Int li lil San Alfons Marija de Liguori tajtu l-grazzja li jiċċelebra dawn il-misteri u bihom joffrilek lilu nnifsu vittma qaddisa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżgħu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Alfons Marija de Liguori, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int Mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja.
kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna qudiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Biċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi radlek il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmien u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu bratti l-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek, ma' San Alfons Marija de Liguori, ma' San Ġwan Battista u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qiegħed jgħinu, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabit tieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader missier li ħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għal l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U għall-inti tajtna lil San Alfons Maria de Liguori b'amministratur fidil u predikatur magħruf ta' dan il-misteru kbir li jiċċelebrajna. Għamel aħna għaddejja tiegħek nersqu sikwit biex nieħdu sehem fih, ħalli bih infaħruk bla qiegħda. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. U tillum dejna x-xahar ta' Awwissu, x-xahar tal-Assunta u allura biex xieraq li bħalma dejjem isir anke f'din iċ-ċelebrazzjoni nduru lejn Omna Marija, ma llum
anka ħeġġa b'imħabba b'devozzjoni forsi anka ikbar mis-soltu. Alla tagħna isma' tagħna ħlesenna wieqaf magħna. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif mill-bidu saw dejjem għal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, uri li inti jomna għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfridna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum nikkontemplaw il-misteri tal-ferħ. Dew il-misteru huwa meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrina dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem għal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' tal-tana Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa
Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija preżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina
Slima għalik Marija, bil-grazzja inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna, li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum waffrilna knubietna bħalma naffri minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna u li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Il-litanija tal-Oreto, mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena.
Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana, Missier Etern Alla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Qaddis Alla, Trinità Qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Omm Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-ħniena, Om tal-grazzja talla, Om it-tama, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir it-tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħniena, xebba dejjem marbuta malla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka ta' rab tal-ġdida, bieb ta' sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, ken tal-mitimbin, farax tal-migranti, farax tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Itlob għalina Qaddis Omm Alla. Nitolbu. U Alla li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li ben tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk li jenna li nistqarruha Omm Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. San Ġusepp ta' Qalb Safja jitlob għalina. Battilhom il-ħobs mis-sema u dan għandu kull ħlewwa. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-Kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha,
Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbierek San Giusepp għarus kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li l-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella ta' Santa Marija Maddalena f'Ħaddingli. Il-qudiesa tiġi mtennija fis-6:30 ta' filgħaxija fuq TVM2. Infakkarkom li l-insara kollha b'mod speċjali il-persuni mhux vulnerabbli huma mħeġġa jiċċelebraw jum il-Ħadd billi jattendu għal qudies filwaqt li jkomplu josservaw b'attenzjoni id-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19 għal ħarsien tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Grazzi u nsellmilkom.